l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-ħadd il-Knisja Kattolika tadbidu għal funzjonijiet tal-ġimgħa mqazza li waslu għall-akbar festa dik tal-Għid il-Kbir. F'ħatt il-palm li nsara jfakru d-daħla solenni ta' Ġesu f'Ġerusalemm fejn in-nies l-ewwel faħruh bħala s-sultan tagħhom u wara ftit ta' żmien ikkundannawh għall-mewt. Waqt il-pontifikal solenni fil-konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta, l-Arċisqof ta' bidu għal-ġimgħa mqazza biċ-ċelebrazzjoni ta' ħatt il-palm bit-berik tal-frijaj taż-żebbuġ u l-palm u wara bir-rakkont tal-passjoni tal-mulej. Fl-omelija tiegħu l-Arċisqof Ċarl J. Scicluna qal li fil-ħajja tagħna Alla ma jabbandunana qatt u semma lil dawk li għal xi raġuni dbedu minn Alla minħabba li jħossu li Alla abbandunhom. Il-kap tal-Knisja Maltija staqsa li ma huwa dak Alla li jġiel lill-bniedem biex jobgħod tant. Dan il-ħadd, il-palm u l-ħadd tal-passjoni tal-mulej. Niftakru fil-mijiet ta' vittmi tal-aggressjoni fl-Ukrajina, il-mijiet ta' vittmi fil-Palestina, l-art fejn għex Ġesu, l-ostaġġi li mietu minn Iżrael. Uħsib tagħna jmur ukoll lejn il-vittmi innoċenti tal-attentat terroristiku ta' Mosca fil-jiem li għaddew. Nies innoċenti li marru għal mument ta' mistrieħu divertiment li spiċċaw vittma ta' violenza qarrieqa fisem Alla. Li ma Alla iġal il-bniedem jobgħod tant.